Mil-ġimgħa d-dieħla l-Gvern ser joħroġ sejħiet għall-interess san reklamazzjoni tal-art. L-idea li toħroġ sejħa għal dan il-proġett kienet issemmit mill-Prim Ministru Joseph Muscat fil-preżentazzjoni tal-budget f'Marzu illi għadda. Il-Prim Ministru stqar li tul l-ewwel 4 xhur gvern ġdid wara biċċari li huwa lest li jaħdem mas-settur privat fuq numru ta' oqsma permezz ta' private-public partnerships. Waqt il-laqa mal-Prim Ministru l-uffiċjali mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem tkellmu dwar il-kwistjoni ta' xogħol prekarju u qalu li din hija aktar polemika milli problema. L-Assoċjazzjoni saħqet li x-xogħol prekarju ma jistax ikun indirizzat qabel ma jkun hemm definizzjoni ċara tiegħu. Dwar dan, il-Prim Ministru saħaq li hemm bżonn definizzjoni ċara ta' x'inhu xogħol prekarju. Iżda qali li m'għandniex nadottaw definizzjoni minn pajjiżi barranin għax din mhux neċessarjament tirrifletti r-realtajiet ta' pajjiżna. Joseph Muscat qal ukoll li l-prekarjat qed jimmina n-negozju u jippremja lil min qed jipprova jilgħab bil-kundizzjonijiet tax-xogħol. Saħaq li huma biss ftit l-operaturi li jażlu li jħaddmu b'kundizzjonijiet prekarji li iżda qed jimminaw ir-reputazzjoni tal-maġġoranza.